ċari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet. F'belt tal-Ludija, daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Elisabetta. Mali Elisabetta semet lill-Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fi ħdana u Elisabetta mtliet bl-Ispirtu Santu u fexxet fajta kbira u qalet: Imbirka int fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fi ħdani. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kulma intqalilha min-naħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xieħed għajnieh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddis u l-isem tiegħu. L-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' Drieu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u ollha ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u l-għonja batom il-barra b'xejn. Aħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Ħalma wieħed lill-missierijietna bris Abram u niżlu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elisabetta għal xi tliet xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara.